Jekk inti sensittiv u tieħu għalik mix-xejn, mela żgur li dawn id-diski ma jgħoddux għal widnik. Niġi dritt tal-punt mingħajr ħafna nik, għax issa qed inħoss li veri jgħin. Jiena besqa bila kisa ħudardira, xempju bla eżempju ta' din il-gżira. Inħarbex nobżo imbejjeb u nirrima, wara kull diska hemm talima. Jiena besqa bila kisa ħudardira, xempju bla eżempju ta' din il-gżira. Inħarbex nobżo imbejjeb u nirrima, wara kull diska hemm talima. Laqbillek tagħti widen għal dak li ser jintqal, fi triq issibuni bħala krajm il-kriminal. Jgħidu li darbtejn insiru tfal, mill-ħażin għall-ar, minn ġottaġen għal-ġonnar. Għalek tkun xkmar, jgħidu li min jilab man-nar, xi darba jew oħra jispiċċa jinħaraq. Il-ġarra ġejja u sejra, fl-aħħar tinkiser. M'għandi bżonn insemmi l-ebda isem, il-kol nitwildu bid-dnub tan-nisel. Insomma hekk għalmuni meta kont tifel, imbaddejt nitfarfar nimmatura u nikber. Bdejt nara l-affarijiet mill-lenti differenti, bdejt inqisu niesen din il-ħajja kollha nżulu tlajja. Il-passat mhux garanzija tal-futur, għalhekk nibqa' nħares dejjem il-qudiem u qatt ma ninsa dak li bdejt minnu matul iż-żmien. Jiena besqa bila kisa ħudardira, xempju bla eżempju ta' din il-gżira. Inħarbex nobżo imbejjeb u nirrima, wara kull diska hemm talima. Jiena besqa bila kisa ħudardira, xempju bla eżempju ta' din il-gżira. Inħarbex nobżo imbejjeb u nirrima, wara kull diska hemm talima. Kuljum imbejjeb u nirrima, xbajt naħdem fil-kċina, nixtieq naqta l-polza x'dejqitni ir-rutina. Impoġġi pistola ma' rasi u nispara, nafas il-grill u kulħadd jgħid li jaqbillu. Il-ħajja l-mitni biex il-qudiem nibqa' nimxi, minn ħadd m'għandi nibża, minn xejn m'għandi nistħi. Għalhekk qed nobżoq dawn l-erba' sentenzi, kemm xejn waħda differenti minn dak li s-soltu inti mdorri tisma'. Dak li mbarrat li inti sejjaħlu diska bħal mazzun waqajtu għall-ixka. Din il-lirika hija dejjem friska, oriġinali, elaborata minn il-mosta miċ-ċentru ta' Malta. Għal dejjem jien ser nirrappreżenta dik il-mużika ta' triq b'differenza. Jiena besqa bila kisa ħudardira, xempju bla eżempju ta' din il-gżira. Inħarbex nobżo imbejjeb u nirrima, wara kull diska hemm talima. Jiena besqa bila kisa ħudardira, xempju bla eżempju ta' din il-gżira. Inħarbex nobżo imbejjeb u nirrima, wara kull diska hemm talima. Mhux taf xejn li l-ġenituri ikunu mħasba li xi ħadd minn uliedhom jispiċċa fuq il-labra, ikollu x'jaqsam ma' xi ħadd u jlaqqat xi marda, involut f'inċident u jmut ħabta u sabta fil-ħajja. Il-fortuna u l-ambjent li tikber fih jilabu parti kemm xejn importanti. Oqgħod dejjem attent minn dak li jiġri madwarek, qatt tafta jew taħlef fuq sħabek, għax kif isibuk daqsxejn infixkel u dajjef. Ejt li ser ibambluwlek minn wara darek, f'ħajti kollha jiena qatt ma flaħt dawk in-nies doppja faċċa li jagħmlu minn taħt bejn il-kliem u l-fatti. Imbaħar jikumbatti, il-ħajja saret qisha logħba karti, hawn ma dal-klieb il-baħar jinsabu fuq l-art u l-imġienen jiġru ma' saqajn mhux maqfuli ħatar. Jiena besqa bila kisa ħudardira, xempju bla eżempju ta' din il-gżira. Inħarbex nobżo imbejjeb u nirrima, wara kull diska hemm talima. Jiena besqa bila kisa ħudardira, xempju bla eżempju ta' din il-gżira. Inħarbex nobżo imbejjeb u nirrima, wara kull diska hemm talima.